Il-Kumitat tal-Parlament Ewropew dwar id-drittijiet ċivili approva r-rapport tal-MP Laburista Miriam Dalli biex ikunu allokati aktar minn 10 biljun euro fondi għall-ażil u l-immigrazzjoni. Il-fond li se jġib l-isem ta' AMIF mistenni jissaħħaħ il-politika komuni għall-ażil, jiżviluppa l-kunċett ta' migrazzjoni legali skont il-bżonnijiet soċjali u ekonomiċi tal-Istati membri u jiggarantixxi ritorn sikur fost oħrajn. Waqt it-teħid tal-vot il-membri parlamentari Ewropej qalu li dawn il-fondi għandhom jgħinu lill-awtoritajiet lokali u reġjonali jew organizzazzjonijiet li jaħdmu fil-qasam tal-ażil u l-migrazzjoni. 40 membru tal-Kumitat Libe vota favur dan ir-rapport fil-waqt li kienu 7 membri biss li votaw kontra. Kien hemm 6 membri li għażlu li ma jivvotawx. B'sodisfazzjon, Dalli qalet li l-fond se jolqod b'mod partikolari lil dawk l-istati membri li jinsabu fil-fruntiera Ewropea. U jiena nemmen li dawn huma kollha issues importanti u li jagħmlu parti mill-politika tal-ażil u l-immigrazzjoni. Id-dispjaċini li rajt il-forzi konservattivi f'dan il-Kumitat ma juru l-ebda solidarjetà mal-pajjiżi li jinsabu fil-frontiera, għaliex dan il-fond se jgħin b'mod partikolari lil pajjiżi li jinsabu fil-frontiera u li bis-sitwazzjoni kif inhi llum huma l-aktar li qegħdin jiffaċċjaw l-isfida tal-immigrazzjoni madwar l-Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.